120 persuna bejn is-Sibt u l-Ħadd filgħodu żaru ċ-ċisterni u l-pajsaġġ taħt l-art tal-Belt Valletta. Dawn infetħu fit-tmiem il-ġimgħa wara li għaddew għand Heritage Malta u sar it-tindif. Iċ-ċisterni għandhom storja li tmur lura diversi snin. Inbnew mill-kavallieri mingħajr inġenji u ġew użati bħala riserva tal-ilma l-mijiet ta' snin, kif ukoll bħala shelter waqt it-tieni gwerra dinjija. Kienet gambin minn Heritage Malta qal li hija l-intenzjoni ta' Heritage Malta biex dawn jinfetħu aktar ta' spiss sabiex il-pubbliku u t-turisti ikunu jistgħu jgawduhom. Il-poplu għandu jiġi għandu jikkonkorri kif il-fatt tagħmel u qed juri sodisfazzjon kbira l-esperjenza li ħa għax aħna mdorrijin bil-belt mill-art il fuq. Però għandna nkunu nafu li hemm belt oħra taħt l-art illi kważi kważi tirrifletti dik li hemm fuq. Però din għal ħafna raġunijiet uħud minnhom ovvi kważi ħadd ma jaf biha. Allura din hija opportunità unika biex tesperjenza letteralment il-belt li għandna taħt il-belt Kapitali Maltija. Il-pubbliku niżel fiċ-ċisterni minn triq il-merkanti bl-esperjenza tispiċċa barra l-bini tal-qorti. Interessanti ħafna, qatt ma dħalna fihom, ovvja l-ewwel darba dawn infetħu s-sena l-oħra. Ġobni ħafna xorna la ġejt ħadgos ħafna u titapprezza l-Belt Valletta belt għandna kemm sabiħa. Li għanna dan il-wirt sabiħ taħt l-art tkun taf bih, jekk ma jsirux kultant dan l-okkażjonijiet hekk. Fimna ħadna pjaċir ħafna, aħna qatt ma konna nżilna fihom daw, qasbis konna noħolmu li daw l-affarijiet taħt l-art ġifieri. U kbar ħafna tiskanta kif kien jgħixu fihom ġifieri dak iż-żmien, għax umdità ġifieri. Il-ħadd il-pubbliku kellu ċ-ċans ukoll iżur L-Għammieri biex jaraw mill-qrib ħidmet il-bdiewa u r-raħħala. Dil-Open Day servit ta' ħarġa kemm xejn differenti għal numru ta' familji Maltin. Ħarġa sabiħa tfal, nanduru naraw l-annimali, għaw ambjent sabiħ ħafna. Tajjeb sissa. Il-post dejjem raw improvja ġejna xi sentejn u naħseb l-ewwel darba. U jisu hekk kampla jiżviluppa b'mod sabiħ ħafna. Sabiħ aħna kull sena niġu. Kull sena niġu daqsxejn u llum speċi ġejna naqra sammorru niklu komplu mal-familja. Konna rridu nilagħbu, nagħmlu l-lob u nagħmlu l-crafts. Ġejna nduru għaw naraw l-annimali, nieħdu gost narawhom l-annimali għax veru sbieħ. Ġejna nduru naraw il-klieb, il-qtates u annimali eżotiċi oħrajn. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.